Wara kważi 20 sena, is-sit tal-Klabb tas-Sajrin San Pawl il-Baħar ser jiġi riġġenerat permezz ta' proġett ambizzjuż li ser jiġi ffinanzjat b'investiment rekord mill-Gvern permezz tal-Fond tal-Iżvilupp u l-Ippjanar tal-Awtorità tal-Ippjanar. Il-proġett jinkludi l-bini mill-ġdid ta' pixxina fuq barra u oħra msaqfa fuq ġewwa, flimkien ma' ġim u ċentru għall-awm li ser jinbnew taħt l-art. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula nataw id-dettalji tal-proġett, il-President tal-Klabb tas-Sajrin Sli Novella qal li dan il-proġett qatt ma seta' jsir mingħajr l-għajnuna tal-Gvern. Manda qawwija kemm min-naħa ta' dawk li huma tfal żgħar biex jitalmu jomu kif ukoll għall-lokal speċjalment anke għall-anzjani għax l-anzjani ġo San Pawl il-Baħar m'għandhomx postijiet għal-rehabilitation. Iċ-Chairman tal-Awtorità għall-Ippjanar Vince Kassar qal li dan il-proġett ser iservi lill-komunità kollha fosthom tfal tal-iskejjel li ser jingħataw taħriġ fl-hawn. Se jibbenefikaw ukoll it-tfal tal-iskejjel peress li sar agreement ukoll mal-Ministeru tal-Edukazzjoni illi jkunu jistgħu jiġu tfal tal-iskola hawnhekk tal-iskejjel madwar Malta nassumi biex jużaw il-faċilitajiet illi jkun hawn. F'konferenza tal-aħbarijiet li matura tħabbru d-dettalji tal-proġett f'dan is-sit, illi laqqata sew mill-grigalata qawwija li laqtet lill-Gżejjer Maltin fl-aħħar ġimgħat. Il-Ministru għall-Proġetti Kapitali Ian Borg ħabbar li l-awtorità ser tiffinanzja b'kollox 22 proġett differenti li huma fi 13 belt u raħal f'Malta u Għawdex. L-iżvilupp fil-lokalitajiet huwa dak li hu huwa wkoll bżonn jus imma rridu niżguraw li jkun sostenibbli. L-ewwel sostenibbli minnu nnifsu u sostenibbli wkoll billi jikkontribwixxi lill-lokalità. U sta anke għall-kunsilli lokali li l-Gvern qed jagħmilhom l-aqwa riżorsi li qatt kellhom il-Kunsill Lokali jersqu l-qudiem u jutilizzawhom. Is-Segretarji Parlamentari Krista Ġus, Silvio Parnis u Clifton Grima sostnew li dan il-proġett ser jissarraf benefiċċji soċjali u ekonomiċi għar-residenti f'dawn il-lokalitajiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.